Sparixxew 50 vot ieħor għar-referendum dwar id-divorzju, din id-darba f'Haddingli. Jirriżulta li l-postier ipprova jwassal dawn il-voti l-4 tal-ġimgħa li għaddiet, imma ma sabx lil votanti d-dar u ħallilhom nota li kien ser jerġa' jgħaddi il-ġimgħa, jum id-duluri. Minkejja għadda l-ġimgħa l-votanti baqgħu ma rċevewx il-vot u suppost kellhom imorru għalihom minn nhar it-tlieta fl-asess tal-Pulizija. Imma meta l-postiera ħadu l-voti mhux imqasma lura il-Kummissjoni Elettorali, instab li dawn il-50 vot minn Haddingli kienu għebu. Peress li ma setax tqishom mal-voti mhux imqasma, il-Kummissjoni Elettorali iddeċidiet li tistampa l-voti mill-ġdid u fuqhom tinkiteb il-kelma reprint. Dwar dan il-każ sa issa ma kien hemm ebda reazzjoni mill-Gvern. Sorsi qrib il-Kummissjoni Elettorali qalu lil One News li fil-passat ġieli kien hemm okkażjonijiet simili fejn jintilfu voti. Skont il-Kummissjoni, il-każ ta' Haddingli seħħ minħabba difett fil-barżakka tal-postier. It-telf tal-50 vot f'Haddingli jingħaqad ma' każ ieħor f'Raħal Ġdid żvelat il-ħamis li għadda. 15 il-vot ta' referendum dwar id-divorzju nstabu mormija fit-triq. Bil-Partit Laburista jirritornhom fil-Kummissjoni Elettorali sabiex jittieħdu il-passi meħtieġa.